fizika jew mentali. Mela, lesti ċali huwa ħabib antik tal-papa tiegħi u nammira ħafna għaliex nixtieq li ta' dik l-età inkun bħalu jien il-ċali. Fidejk ċali. Mela likom sinjuri ċali dalli u l-extend. Għal-kem silġ għawn ma jamilx u borra ma tinżilx ibattu l-wim fit-toro u l-vetrini mixawlin is-sejġra tal-miliet imżejna fl-irħula u fl-bliet ħad bil-bambi f'maxtura u l-presepji imdawlin Tini żmien il-biliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb Tini żmien il-biliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-biliet Il-ħwienet mimlija mfawra bin-nies kulħadd jixtri rigali bla qis kulħadd jixtieġ lill-ajru in-nies rani kif għandu jkun vetrini armati bil-kbir bil-botos itebtqu b'dawl qawwi mżejnin inħoss qalbi tfur bil-ferħ kif jaslu da żminijiet Tini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb Tini żmien il-miliet żmien il-paċi żmien il-ħbieb kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-miliet kif jasal żmien il-miliet